Nerġa' nirringrazzjakom li qegħdin tinaqdu magħna, Sinjuri, għall-Medical News illum se nagħtu ħarsa lejn is-saħħa sesswali tal-irġiel. Grazzi ħafna Mr. Bartolo li l-għajna għek biex tkellimna fuq dan is-suġġett l-lum. Tista tispjegali meta nitkellmu dwar l-abtit sesswali fl-irġiel għaw livelli differenti skont l-età tar-raġel? Ifhem, l-abtit sesswali idur jinbidel minn żmien għal ieħor u anke minn persuna l-oħra. Jiġifieri jista' jkun meta nkunu iżgħar ikollna iktar abtit sesswali, mhux bil-fors però. Jista' jkun ukoll li l-istess raġel, l-istess persuna, jekk għaddej minn żmien fejn hu iktar kontent jew qed jitrenja iktar fiżikament, iċ-ċans huwa li ħajkun iktar abtit sesswali. Waqt li forsi jekk ikun għaddej minn żmien fejn tħossu mhux daqs jekk tajjeb biħ innifsu jew forsi għandu xi ħsibijiet, hemmhekk kif inaqqas l-abtit. La darba dal-abtit mhux qed jaffettwah, mhux qed joħloq frustrazzjoni, ma naħsibx li hemm ammont li nistgħu ngħidu healthy u mhux healthy. Il-problema ħafna darba ħin ta' magħhom kaġor klinik huwa meta r-raġel kollu abtit mod u s-sieħeb jew is-sieħba tiegħu abtit mod ieħor. Issa ġieli su li naħsbu hemm barra huwa li l-problema dejjem tkun li f'koppja eterosessuali il-mara dejjem għandha inqas abtit. Però il-verità hija li fil-klinika nintaqgħu ma' ħafna irġiel li l-abtit tagħhom jonqos. Issa x'inhu ma' raġunijiet għalfejn jonqos l-abtit fraġel. Aħna kollha kemm aħna għandna l-ormoni ġo ġisimna. Ormoni huma kimiċi li jkunu ġo ġisimna li jaffettwaw ħafna burdati nitilfu x'il-piss jew inżidu l-piss u anke l-abtit sesswali. U l-ormon li jaffettwa l-iktar l-abtit sesswali fir-raġel b'mod dirett hija t-testosteron. It-testosteron llum il-ġurnata f'Malta din naraw li qed tonqos. F'ħafna irġiel għadna ma nistgħux nifhmu għalfejn ma naraw mhux ħażin. U meta l-livell ta' testosteron jonqos fir-raġel, hemmhekk ħajaffettwa b'mod dirett l-abtit tiegħu. Għalhekk aħna dejjem nissuġġerixxu dak li jkun jagħmel testijiet tad-demm biex jiċċekkja l-livell ta' testosteron. Bħalma jaffettwa l-burdata r-relazzjoni s-saħħa fiżika, s-saħħa mentali tal-mara fl-abtit. L-istess naraw fir-ġiel. Semmejt li sports, jiġifieri dan jaffettwa dak li qed nitkellmu fuq illum. Meta raġel qed ikun attiv fiżikament, speċjalment bl-isports, ħafna drabi skont x'tip ta' sports hu ħajżid it-testosteron, minna f'eżempju weights, meta raġel qed jerfa' fil-sport tiegħu, speċjalment gym u weights, hemmhekk ħajżid it-testosteron u ħajżid anke l-abtit sesswali. Barra minn hekk imma il-fatt li inti qed tagħmel l-isport ħa toħroġ kimika ġo moħħok bħal serotonin, dopamin li ħajġruk tħossok aħjar kemm bik innifsek u anke b'ġismek u allura hemmhekk ħabba li tħossok aħjar ħa tkun iktar miftuħ li tkun intimu mal-sieħba tiegħek jew ma' persuna oħra. Ukoll meta bniedem qed ikun attiv fiżikament hija tanka jibni relazzjoni aħjar mal-ġisem tiegħu. U s-sessualità hija proprju dik, is-sessualità hija relazzjoni li għandna aħna mal-ġisem tagħna. Allura l-isport ħajjin fuq livelli differenti s-sessualità jiba, anke l-abtit. Ħaġa oħra li semmejt huwa nuqqas ta' testosteron li qed tara fil-pazjenti f'Malta llum il-ġurnata dawn meta tagħmel paragun ma' pajjiżi oħra. Kif huma r-riżultati? Nadek verità ma nafx, li naf huwa li mill-kohort ta' nies li naraw aħna ġol kliniku anke Malta nitkellmu ma' kollegi tagħna, iva t-testosteron hija jonqos, però għadna qatt ma ċċekkjajt onestament x'jiġri ġo pajjiżi oħra, ma nistax nikkumpara ma' pajjiżi oħra. X'inhu huma s-soltu il-raġunijiet li jonqos it-testosteron? Mela, it-testosteron jista' jkun li jonqos għax ir-raġel qiegħed iżjed fil-piss. Tajjeb, meta r-raġel huwa overweight jista' jbagħti minn dak jidhru hypogonadism li ħajaffettwa t-testosteron b'mod dirett.
Kultant naraw ukoll irġiel li prolektin tagħhom il-livell ta' ormon ieħor jibda jiżdied ħabba kondizzjonijiet, ħabba realtajiet differenti f'ħajjithom u dak ħajaffettwa b'mod dirett il-livell ta' testosteron. Fejn issa jiżu dawk l-iktar kondizzjonijiet u raġunijiet li naraw għalfejn jistgħu it-testosteron. Però niltaqgħu ma' nies li huma attivi fiżikament għandhom il-ġisem tagħhom li huwa b'saħħtu, però xorta t-testosteron qiegħed jonqos. Kultant jan istaqsi jekkux minħabba li qed ngħixu iktar ħajja sedentarja fejn qegħdin inpoġġu bil-qiegħda, allura forsi l-ġisem tagħna minn ġenerazzjoni għall-oħra qed jaħseb li m'għandniex bżonn dik il-hunting instinct tar-raġel li parti minna ġejja mit-testosteron. Testosteron huwa responsabbli għall-aggressività, huwa responsabbli għal ċertu anka nervi tar-raġel u anka l-livell ta' muskoli kemm jikbru l-muskoli. Ha jista' jkun ukoll. Niltaqgħu wkoll ma' nies li jmorru l-ġim u jieħdu ċertu sustanzi li mhumiex healthy għalihom bħal steroids, bħal injections ta' testosteron. Li meta l-ġisem inti qed ittih xi ħaġa sintetika, xi ħaġa li mhijiex naturali, jisu t-termostat tal-ġisem ifaqqaw jgħid m'għandix għalfejn noħloq iktar testosteron jingħax għandi biżejjed testosteron. U meta jieqaf mit-treatment mill-programm li jkun qed jieħu ta' testosteron b'mod illegali u li ma jagħmilx ma jgħinx is-saħħa tiegħu, hemmhekk ħajaffettwa l-livell naturali ta' testosteron tiegħu. Nistgħu pereżempju jekk nagħmlu paragun tal-irġiel għal Malta mal-irġiel ta' barra minn Malta jew dawk l-irġiel barranin li jiġukaw fil-klinika. Nixtieq nerġa' nirreferi għal-livelli ta' testosteron. Dan jiġifieri Malta qed tgħid li l-Maltin għandhom inqas. Tożija tajba ħafna, naħseb ikolli ngħid hekk fuq moħħ issa li le, naraw ukoll nies irġiel li huma barranin li jgħixu Malta lill-livell ta' testosteron tagħhom qiegħed jonqos. So ovvjament il-cohort is-sampi li qed nitkellmu fuq aħna huwa nies li jiġu ġo sex clinic fejn problemi ta' sess. Jiġifieri hemm iktar ċans ħa niltaqgħu aħna ma' irġiel lill-livell ta' testosteron tagħhom ikun qed jonqos. Sembejt il-ħin waħdu ta' ħajja sesswali ta' raġel, dan huwa xi ħaġa aċċettabbli f'koppja li għandhom relazzjoni? Mistoqsija li saqsuha ħafna. Naħseb jiena il-regoli ta' relazzjoni ħajjagħmluhom il-koppja bejniethom. Ir-realtà hija li mhux kull individwu għandu l-istess aptit sesswali. Allura kultant tista' tkun soluzzjoni fejn ir-raġel għandu ftit erba' darbiet fil-ġimgħa, is-sieħba jew is-sieħba għandu ftit darbtejn fil-ġimgħa u d-darbtejn l-oħra ir-raġel jinqeda waħdu. U kultant hija xi ħaġa li ir-raġel qed jesplora lilu nnifsu u qed jieħu pjaċir waħdu fejn nifhem li l-partner tista' tarraħħa li qiegħda eskluża minn dak li qed jiġri, però kollha kemm aħna jkollna bżonn ħin waħedna, forsi mhux kulħadd ikollu bżonn ħin sesswali waħdu, jkun hemm min ikollu bżonn ħin intellettwali emozzjonali waħdu. Li nista' ngħid żgur xjentifikament sakemm mhux il-partner qegħdin iħossu li m'hemmx biżejjed intimità fiżika bejn il-koppja, jiġifieri li qed ngħid jiena huwa jekk ir-raġel qiegħed xorta jkollu x'jaqsam mas-sieħba tiegħu b'mod san. Kemm il-darba tixtieq u kemm il-darba jixtiequ. Imma mbagħad ukoll barra hekk ikollu momenti ta' masturbazzjoni ma fiha xejn ħażin. Jekk imbagħad il-masturbazzjoni dejjem qegħdin nallaċċawha ma' pornografija, hemmhekk hemm problema jew tista' tinħoloq problema ta' egoizmu fejn ir-raġel iktar qed jiffoka fuq il-pjaċir tiegħu u anka l-idea li xi ħadd ieħor ħajtini l-erezzjoni, xi ħadd ieħor huwa responsabbli jiena nitqanqal, imma mhux jiena stess responsabbli nitqanqal għax qed inħallu l-istimolazzjoni biex jiġi mill-pornografija. Meta l-pornografija tagħha ta' spiss jista' jkun li qiegħda taffettwa l-mod kif tħares li l-ġeneru ieħor jew inkella anke l-istess ġeneru jekk inti f'koppja omosessuali. U jista' jkun ukoll li meta tara ħafna pornografija llum hemm riċerki li jgħidu li jista' jaffettwa wkoll is-saħħa mentali minħabba l-effett li jkollha fuqek. Mhux qed nitkellem għal min jara pornografija xi darba l-emmulaw, qed nitkellem fuq min jara pornografija u jimmasturba ta' spiss mingħajr ma jinvolvi l-partner tiegħu.
Grazzi sinjuri li segwitu l-program illum waqt Medical News tajna ħarsa lejn is-saħħa sesswali tal-irġiel ma' Mr. Matthew Bartolo. Jekk għandkom xi kummenti passoltu ibatuhom fuq in-numru li jidher fuq l-iscreen. Nirringrazzjakom u nsemmilkom u nixtieqilkom il-lejl it-tajjeb.